Rapport ieħor fil-midja internazzjonali jitfadel li jitqal fuq il-gvern ta' Muscat. L-Aġenzija Għarbija kulla l-Arab f'dawn il-jiem ippubblikat dossier li fih tikwota sors li ma identifikax lilu nnifsu fil-gvern Libjan Fayez al-Sarraj li jgħid li Neville Gafà, il-mbaw speċjali fil-Libja tal-Prim Ministru Joseph Muscat fix-xhur u fis-snin reċenti, allegatament kellu laqat ripetittivi ma' dak li sejħet bħala terroristi Libjani li allegatament jimmilitaw fin-negozju tal-armi u żjud mill-port u x-xatta Tripli. L-Aġenzija Għarbija kull al-Arab tallega li dawn it-terroristi Libjani involuti fil-kriminalità organizzata huma wkoll involuti fin-negozju tat-traffikar tal-immigranti mill-Afrika ta' fuq għall-Ewropa t'isfel. Kull al-Arab tistaqsi x'tip ta' kuntatti huma dawn li Neville Gafà allegatament kellu ma' dawn il-milizzi terroristiċi Libjani u fiex qed jirriżultaw dawn il-kuntatti. Dan fil-waqt li l-Aġenzija semmi wkoll kif l-istorja tal-pazjenti Libjani mogħtija l-kura fl-isptar tal-Gvern Malti f'Malta għadha għaddejja bis-saga tagħha wara li l-pazjenti Libjani qed jallegaw li kienu ffrodati eluf kbar ta' euro mill-istess Neville Gafà tant li l-proċeduri fil-qrati Maltin għadhom għaddejjin. Kull l-Arab tibda biex tirrapporta kif Neville Gafà kien personalment mexxa delegazzjoni famuża mibgħuta fil-Libja mill-Prim Ministru Muscat għal taħdidiet mal-Viċi President tal-Kunsill Presidenzjali Libjan Ahmed Mitig u mal-Ministru tal-Intern għal Wefaq Faħti Paxaga f'Novembru tal-2018. Fid-dokument imsejjaħ All Arabs jingħad li dan il-mibgħu speċjali Malti allegatament għandu rwol prominenti fil-proċess tal-immigrazzjoni illegali, in-negozju ta' żjud u traffikar ta' armi minn milizzi terroristiċi fil-gwerra kontra l-poplu Libjan permezz ta' dħul u ħruġ mill-port ta' Tripli u mill-kosta ta' Tripli. U allegat ukoll li Neville Gafà hu wkoll involut fin-negozju ieħor tramite l-Libja, dak ta' kura f'Malta lil pazjenti Libjani li jkunu mħajra jaqsmu l-baħar biex jieħdu l-kura li jkollhom bżonn f'Malta. Gafà allegatament jidher li kien irnexxielu jattira għad ġmielu ta' pazjenti Libjani u allegatament irċieva flejjes kbar bl-iskuża li rid jiffaċilita u jiġbor proċeduri kollha meħtieġa għat-trasferiment tal-pazjenti Libjani lejn Malta u l-kura tagħhom.